L-ekonomija Maltija hija l-aktar waħda fost dawk tal-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea li se tikber aktar tard din is-sena. Dan skont rapport tal-Kummissjoni Ewropea ta' tbassir ekonomiku għax-xitwa li ġejja li qal li sa nofs din is-sena Malta se tikseb il-livelli ekonomiċi ta' qabel il-pandemija. Skont l-esperti tal-Kummissjoni Ewropea magħrufa li ma jħarsu lejn wiċħat, l-ekonomija Maltija se tikber b'6% f'din ix-xitwa. Dan it-tkabbir ekonomiku jisbuq il-medja Ewropea b'2% u pereżempju jaqbeż dak ta' pajjiżi bħal Ġermanja bi kważi bid-doppju. Ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea nnota li tkabbir ekonomiku f'Malta ġej wara xhur tajbin fl-andament ekonomiku s-sena l-oħra u l-qagħda tajba ħafna fil-qasam tas-saħħa li waslet għal rilaxx ta' miżuri marbuta mal-COVID-19. Il-Kummissjoni Ewropea nnotat li bħal kumplament tal-bqija tal-Ewropa Malta affaċċjat sfidi bl-imxija fl-aħħar kwart tas-sena l-oħra, speċjalment minħabba l-varjant Omicron, iżda tinsab ottimista li Malta se tibqa' tesperjenza tkabbir ekonomiku. Dan anke minħabba l-fatt li d-domanda domestika se tkompli tiżdied bl-ekonomija appoġġjata wkoll bl-implementazzjoni tal-pjan ta' rkupru u reżiljenza ta' pajjiżna. Intqal li fl-inflazzjoni f'Malta kienet moderata u ġie notat l-intervent qawwi tal-Gvern Malti li differenti mill-kumplament tal-Ewropa Malta mesperjenzat xokk ta' għoli ta' prezzijiet tal-enerġija. Dan wara li l-Gvern refa' l-pis fl-għoli tal-prezzijiet tal-enerġija ġejjin minn barra u fost l-oħrajn qed jerfa' l-pis tas-sisa fuq il-fuel biex il-prezzijiet baqgħu stabbli molewx huma fost l-orħos fl-Ewropa. Il-Kummissjoni Ewropea qalet ukoll li d-deċiżjoni tal-FATF brabta mal-proċedura ta' monitoraġġ fuq Malta qed tħalli effetti limitati. Fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela qal kif pajjiżna għandu futur sabiħ. Dan fid-dawl tal-aħbar tal-Kummissjoni tal-Unjoni Ewropea li qalet kif it-tkabbir ekonomiku ta' Malta se jkun l-akbar wieħed fl-Unjoni Ewropea.